Fil-pajjiżi żviluppati u stmat li wieħed minn kull 4 persuni jesperjenzaw problemi ta' saħħa mentali f'xi mument f'ħajjithom. Dan insib f'moħħhom il-professjonisti ta' Richmond Foundation qed isaħħu l-ħidma tagħhom partikolarment fost it-tfal u żgħażagħ. Din qed issir kif il-fondazzjoni għalqet iċ-ċelebrazzjonijiet tal-25 anniversarju mill-ftuħ tagħha bit-tnedija ta' kampanja ta' għarfien dwar is-saħħa mentali u tnedija ta' dera ġdida għall-organizzazzjoni fit-tmiem proċess ta' rebranding. Fl-attività, il-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation, Stefania Dmeksant, nediet il-linja Freephone 1770 fejn wieħed ikun jista' jsib persuni lesti biex jisimgħuh u jibdew il-vjaġġ tal-fejqan. L-organizzazzjoni qed teġġeġ lil dak li jkun biex meta jħoss sintomi relatati mal-mart mentali jieqaf għal 10 minuti minn dak li jkun qed jagħmel u jċempel għall-għajnuna. Spjegat li Richmond Foundation illum tipprovdi 11 il-servizz lil madwar 2000 persuna fis-sena, konxi mill-fatt li l-ammont ta' persuni li jista' jkollhom problemi ta' saħħa mentali aktar xi żdied għal wieħed minn kull 3 persuni. Għandna numru ta' proġetti kif edna llum irridu nimmiraw iktar lejn iż-żgħażagħ u ħaniftħu servizz li diġà jeżisti ma ħajkun iffukat għaż-żgħażagħ. Għandna proġett għat-tfal qegħdin nippreparaw residenza ġdida għat-tfal, ħanniedu il-helpline biex in-nies isibuna ħafna aktar aċċessibbli. Nisperaw illi ħankunu nistgħu insaħħu il-proġett li għandna mal-kumpaniji biex nagħtu assistenza fuq il-post tax-xogħol. Għandna ħafna pjanijiet għal taħriġ ġdid biex in-nies ikunu informati u jafu kif jipprevjenu is-saħħa mentali u taħriġ ukoll għaż-żgħażagħ u l-edukaturi biex jarfu s-sintomi u jfittxu l-għajnuna professjonali. F'Malta 6.8% tal-popolazzjoni għandhom kundizzjoni kronika, b'75% minn dawn ikunu żgħażagħ u għalhekk li Richmond Foundation ħasset li kellha ddur dawra madwarha biex tibqa' rilevanti fl-impenn sħiħ u b'serjetà. Stefania Dmeksant qalet li f'pajjiżna għatawn nuqqas ta' informazzjoni kif ukoll biża' li min ibati minn problemi ta' saħħa mentali jista' jispiċċa fil-sin in-nies. Għaldaqstant l-organizzazzjoni tara li tipprovdi anke interventi individwali mal-pazjenti fil-waqt li ma' żmien żviluppat housing b'assistenza biex il-persuni jibqgħu fil-komunità. Il-kap eżekuttiv ringrazzjat lil dawk kollha li jgħinu li Richmond Foundation, partikolarment lill-impjegati u l-professjonisti flimkien ukoll mal-medja u l-azzjendi kummerċjali li jgħinu fit-twassil tal-messaġġ. Ringrazzjament partikolari lil Brandwagon li ddiżinjat il-logo l-ġdid. Sa dan it-tant l-attività kienet indirizzata wkoll miċ-chairman tal-Fondazzjoni Anthony Gullajmier li fakkar fl-attivitajiet li nżammu is-sena li għaddiet biex jitfakkar il-25 anniversarju. U minnaħa tagħha, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca qalet li hemm bżonn li fil-25 sena li ġejjin għandhom isiru qabżiet akbar filwaqt li tinbidel il-mentalità fejn jekk bniedem ikollu problema m'għandux jieqaf milli jagħmel l-ewwel pass. Ingħaqdet mal-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation f'appell għal aktar għajnuna fosthom dik finanzjarja. Iżda l-President qalet li fil-waqt li hu tajjeb li wieħed ibiddel l-immaġini tiegħu biex jadatta ma' żminijiet m'għandu qatt ibiddel il-valuri tiegħu li fil-fatt għandhom jibqgħu dejjem aktar sodi.